Sellim lek, il-paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek. Illum eżisek nixtieq issa li ftit nitfa' il-programmi dak li ftit żmien ilu, mhux ftit żmien ilu li beda mid-2006, il-programmi li kont nagħmel fuq Radio Marija. U illum se nitfa' l-aħħar programm verament sabiħ. Se jkellimna fuq qaddisa importanti. Hemm ħafna x'nitgħallem minnha, 224, imma kemm hemm x'nitgħallmu minnha. Hija Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Kont għamilt sentejn dal-programm. Santa Teresa tkellimna, kont rajt mill-ktieb Storja ta' Ruħ, forsi smajtu bih, u mbagħad komplejt l-iskeda l-oħrajn Santa Teresa tal-Limna. Allura sa nipprova nitfa' dawn il-programmi mhux wieħed ta' sa nitfa' mbagħad qed intew missibu l-ħin min jiltaqa' magħhom. Dawn huma ftit twal għax inti tagħmel programm fuq radio u se tagħmlu inqas minn 25 minuta. Imma mbagħad hemm is-signature tune nista' nqabbiżha, fin-nofs hemm is-silta mużikali nista' nqabbiżha u fl-aħħar hemm il-bidi. Imma jekk inti tixtieq tibda tkun taf il-ħajja tagħha u tara x'tista' din tgħallmek u tfarġek Santa Teresa, inti jibda ara fejn tkun waqaft, l-għada kompli biċċa jew meta tista'. Jalla l-mulej, hekk ilaqqakom ma' dawn il-programmi u taraw x'talim sa titgħallmu minnha. Mela, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Santa Teresa se tfehmna, sa nippruvaw nifhmu li hija qaddisa tal-akbar sempliċità, fl-istess ħin personaġġ ta' den waqal kbir, qaddisa ta' karattru sod u rieda tal-azzar, tal-akbar telqa u fiduċja falla. Imsejħa l-qaddisa tal-ward dik, dak il-ward li ta' il-fwieħa u l-ġimil tiegħu lill-Kristu u lill-Knisja waqt li żammet għalija simgħu ix-xewq tat-zokk tiegħu. Se narfu li propju hawn jinsab il-kobor ta' ċkejkna Teresa, araw fejn jinsab. Illi biex waslet biex tagħmel hekk hija batiet u ssildet. Għax qaddisa mhux twildet Teresa, imma saret bil-ħidma tagħha mejjuna dejjem bil-grazzja t'Alla. Dawn il-programmi hekk li se nitfa' huma stedina għalik biex ħeġġuk ħadd intelaq falla bl-istess imħabba u fiduċja li kellha din il-qaddisa. Nippruvaw naraw x'nistgħu nitgħallmu eżiż. Hekk inħallu dan il-mulej għażiż tagħna mħeġġeġ b'imħabba kbira għalik. Għadni kif tfajtilkom il-bieraħ jew illum insejt. He never sleeps, he never slumbers, moħħu fik. Kelmu, tinsiex, għatlu good morning dal-għodu, għatlu kemm nixtieqek tgħinni ħansajjar, inti li marida nixtieqek tgħinni ħanżomm il-paċenzja, ħanaqqat it-batija tiegħi ma tiegħek, inħalli f'idejk. Nsellimlek u l-paċi tal-mulej kun dejjem miegħek.